Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju Ewkaristiku għal ruħ Alexia Marika Baldacchino. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, il-Verġni bla teba imħabbra mill-anġlu laqet fil-ġuf tagħha il-Verb etern tiegħek u mimlija bid-dawl tal-Ispirtu Santu saret l-amara ta' Alla. Nitolbuk li bl-istess umilta tagħha norbtu qalbna mar-rieda tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta jkellem lil Laħas u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek fqih l-art jew fil-għoli tas-smawiet. U Aħas wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi. Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben u ssemmih Emmanjuel. Il-kelma tal-mulej. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħinda fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Alleluja, alleluja, alleluja. O muftiħ ta' David li tiftaħ bibien is-saltna ta' dejjem, ejja ħatoħroġ lill-bniedem mill-jasar u d-lam tal-ħabs. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Fis-sitt xahar Alla bagħat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret, għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Din ix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha: Islim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha:
tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u jissemmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu: kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Weġiba l-anġlu qalilha: l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħita hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Bitna fil-jum tal-Evanġelju nitnatfu. L-anġlu ħabbar lil Marija u qalla slima għalik Marija, il-mulej miegħek. U permezz tal-iva ta' Marija, dik il-mulej miegħek, il-mulej magħkom, qiegħda tiġi mtennija lilna wkoll. U forsi permezz tal-iva tagħna aħna nkunu nistgħu intennuha lill-oħrajn. Kemm hu sabiħ, kemm hu sabiħ li Alla qed jagħmilna parteċipi ta' din l-għotja ta' mħabba li hu qed jagħmel lilna. U għax aħna ngħidu iva għal dak li huwa hu għalina, hekk aħna insiru nixbħuh kif għandna nkunu għalih. Għotja ta' imħabba kif hu wera lilu nnifsu lejna, hekk insiru għall-oħrajn. Ma nkunux intennu iva oħra differenti, nkunu intennu l-istess iva ta' Marija, li mhijiex iva oħra differenti ħlief l-istess iva tal-iben għar-rieda tal-missier biex hu sar bniedem, biex hu ħaj s-salib, biex hu ġie mqajjem mill-imwiet bis-seta ta' Alla li jista' kollox hekk dera għalina kif inhu fl-imħabba sħiħa tal-missier. U hekk aħna f'dik l-iva li tiġi mtennija permezz tagħna meta r-rieda tal-missier nagħmluha tagħna. Hekk tidher fina. Marija ma baqgħetx siekta quddiem it-tħabbira tal-anġlu. Marija għamlet mistoqsija lill-anġlu. M'għamlitx mistoqsija biex tiddubita mill-fidi, għamlet mistoqsija biex twessa l-għarfien tagħha ta' dak li qiegħda tiltaqa' miegħu. U jwessa l-għarfien tagħha hekk li jidħol hu permezz tagħha fl-istorja, għax kibret il-fidi, kibret il-fiduċja, kibret dak li kiber l-għarfien tagħha ta' dak li kienet taf u issa saret tafu fi sħuħija tiegħu lill-istess bina li huwa Alla. Saret tafu mingħajr ma tista' tgħid li huwa tista' tgħid li huwa tagħha imma ma tistax tgħid li hija l fuq minnu. U hekk ukoll aħna nistgħu ngħidu li nafuh li huwa tagħna imma aħna tiegħu. Quddiem dik il-maxtura li qegħdin nistennewha tintela bi preżenza, aħna intennu iwa. Aħna ntennu iwa u nagħmluh tagħna u fli nagħmluh tagħna nsiru tiegħu. Intennu iva u nkunu qegħdin intennu l-istess kelma li qed tiġi mtennija
kelma li jintqalet darba għal dejjem u li l-barra minna ma tingħadx oħra. Ejjew inġorru f'qalbna dan il-ferħ. Ejjew inġorru il-ferħ li jinsiru kollna kemm aħna ta' Alla. Li nagħmlu ħtana mingħajr ma nibżgħu li nintilfu fih imma hemmhekk insibu lilna nfusna għal dak li għandna nkunu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew irresqu t-talbit tagħna quddiem missierna li hu fis-smewwiet. Għatina l-grazzja missier ħanin permezz ta' ibnek il-waħdieni li aħna ma nibżewx inċedu l-armi quddiem ir-rieda tiegħek u nifhmu li aktar ma naħna ngħidu iva u ninaqdu mar-rieda tiegħek, aktar aħna nsibu lilna nfusna bħala uliet imsejsa fuq dak kollu li inti għalina nitolbu. Mulej, għatina l-grazzja li aħna nilqgħu ir-rieda tiegħek li jinħabbru l-bxara tajba lill-oħrajn bil-kliem u bl-emil u b'dak kollu li aħna nitolbu. Għelna nifhmu missier ħanin li l-barra mill-filjolanza li aħna uliet tiegħek ma hemm xejn li jagħmel sens fil-ħajja tagħna, anzi huwa proprju dan li jagħti sens lil ħajjitna nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi, nitolbu. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn is-sakrifiċċju li ma bħalu li sejrin nofrulek biex bis-sem tagħna f'dan il-misteru nirċievu dak kollu li nistennew u li b'fidi kbira nittamaw li naqilgħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna il fuq, niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Om Verġni stennitu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal, u qiegħed jagħtina li b'ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu.
Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smew tal-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smewiet, imbierek min ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn raj ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħajl kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxallu bil-fed il-ħawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Alexia Marika Baldacchino li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-Alla mulej Ġesu Kristu nitqarbnu li din nitqarbina Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Ma jistħoqlix. Stejt bisqin. Dumx, eja mulej, eja la tiddawarx, jitron tas-sema ħalli u eja ammar fina biex teret ladu ħajjen li darba daħqina. Eja la dumx, eja mulej, eja la tiddawarx, għax ruħna qed titnied bħal-arta li kaċċana, ċibilna l-paċi miegħek biex ferħanin tarana. Eja mulej, eja la dumx, eja mulej, eja la tiddawarx. Min flok maxtura tnigges li l-qalbna ħejjejlilek u sħana tali mħabba flok ħriqi l-estejnilek. Eja mulej, eja la dumx, eja mulej, eja la tiddawarx. U jistennewk hawn magħna Giuseppi u Marija u l-anġli ħajkanetawlek
mill-ġdid l-għadja smewwija. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja l-għaddumx, ejja, ejja mulej, ejja la tiddawarx. Għamel mulej li qalb safja li kellu x-xorb li ħadna. Biex dan id-don li inti tajtna jkun jiswilna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu bil-għajnuna tiegħek mulej ħares lilna li inti timlina bl-ikel tas-sema biex ingawdu l-frott tal-misteri tiegħek u nitennew fis-sliem tas-sew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu morru fil-paċi ta' Kristu.